Aziz aħwa tal-televizjoni, tal-Facebook u tal-YouTube. U grazzi tal-li t-segwu mana lejla u dan il-messaġġ. Għabdu l-Bibja fidejkom, ħalli dan l-istudju li qed nagħmlu bibliku li jenna nagħmlu issa daw l-aħħar fuq xarej fuqhom, fuq l-ispirtu fuq ir-ruħ fil-ġisem, illum ħankompli niftaħ fuq ir-ruħ. Għamilna madwar 10 lezzjonijiet fuq l-ispirtu biss. Issa qed nitkellmu fuq ir-ruħ. Kalla jrid wara lezzjoni ta' nitkellmu fuq ir-ruħ, nibdew nitkellmu fuq il-ġisem ukoll. Halleluja. Mela, ejn nitolbu flimkien. Miegħi f'isem Ġesu Kristu nirringrazzjak Missier tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li bl-Ispiritu Santu inti tallimni u tarrafni u tiftaħ li għajnejja b'revelazzjoni. Mulej Ġesu. La tħallinix inkun wieħed li biss nisma' l-kelma, imma wieħed li nwettaq il-kelma biex nara l-frott tal inti twedni fil-kelma tiegħek. Tkellem mulej qaddis u grazzi lil fejqan tiegħek qed jaħdem fija f'kull erja biex jien inkun magħmul sħiħ u perfett fi Kristu għal glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Dawn huma il-key scriptures. Huwa tajjeb li tkunu tafuhom sew daw l-iskritturi. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 24. Dan aqrahom kull darba jien minħabba li t-tema ta' dan is-suġġett huwa propju fuq din l-iskrittura. Mbagħad niftħu f'suġġetti f'sitturi oħrajn. Vers 24. Vers 23. Pawlu jitkellem mal-Knisja Tessalonika, ġifieri mal-Kristjani ta' Tessalonika, u jgħid din l-iskrittura li aħna nemnu, mhux aħna nemnu, l-iskrittura tajt li aħna magħmula fi tlieta. Aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Għandna spiritu, jiena spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Vers 23. U Alla taslim iqaddiskom. F'kollox. U jżommkom sħaħ bla ma tifsa. Fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Dan jagħmlu sa ma jiġi Ġesu Sidna Kristu. Ġesu Kristu Sidna. Okay? Ħanaqbad daqsxejn żgħira malajr fuq il-kelma iqaddes. Il-kelma qaddes jien bħalissa qiegħed inqaddes. Meta konna fit-tradizzjoni konna mmorru l-qodies, kejlek min qaddes. Illum meta qaddes less of Gordon Jamahi. Less of. Ġiddi tgħid pastor. Tqgħodx tgħid isqof għax mhux ħajjef muk jew nkella ħajaraw kikra. Il-kelma isqof tfisser pastor. Alleluja. Ma tfissirx li xi ħadd għandu xi kappell twil fuq rasu. Sewwa jew bla kappell jew qappell qasir. Il-kelma isqof tfisser raj. All right. U tpoġġi l-ebda kelma qudiema x'inkella tinsema ħażin. Halleluja. Għodu bravi. Mela, Alla taslim iqaddiskom f'kollox. Kulħadd jgħid f'kollox. Mela, issa, il-kelma iqaddis, ħafna minnkom tafuha, li tfisser li Alla iwarbek għalih, jisseparak għalih, jikkonsagrak, jagħmlek kompletament għalih. Alla jrid jaqtak minn xi ħaġa biex jaqtak għal xi ħaġa. Jaqtak mid-dnub, mid-dinja, ma jfissirx li ma tibqax tgħix fid-dinja, imma d-dinja issa m'għandix iktar ħakma fuqek. Aħseb fuq dik biss.
naslu għal-ġisem, naslu nitkellem fuq il-ġisem, tibda tirċievi illuminazzjoni u revelazzjoni oħra. Alla jinteressaħ f'kull erja f'ħajtek. Fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Meta Ġesu miet, Ġesu ma gmitx biss għall-ispirtu, Ġesu miet għal kollok kemmin. Biex jifdik kollok kemmin. Biex jqazzek kollok kemmin. Issa, sakemm Ġesu Kristu jkun ġilura, kif tgħid l-Iskrittura, sewwa, inti ħatidħol biss fl-ispirtu u ruħek ħajtħlu l-ġenna. Il-ġisem mhux ħajtħlu l-ġenna. Jekk Ġesu ma jkunx għadu ġi. Imma jekk Ġesu jkun ġi, jew maybe forsi f'xi nof service f'daqqa waħda jinfetaħ is-saqaf u naraw il-Kristu, sewwa int ġismek ħajtħol il-ġenna. Ikun ġisem ikklorifikat, jiġi mibdul f'ħakkatajn, imma ħatidħol ukoll fil-ġenna fil-ġisem. Għalissa, jekk aħna mmorru l-ġenna qabel ma Ġesu jiġi, ġismek ma jridx il-ħajja ta' dejjem, imma jekk Ġesu jiġi, ġismek ukoll qatt jirid ikun irid jiġi trasformat, ovvjament, bħalma kien ta' Ġesu Kristu ġie trasformat. Imma anyway, il-kunċett huwa li Ġesu jinteressaħ fit-tlieta li inti tlieta. Spiritu, ruħ u ġisem. Li min int veru huwa l-ispirtu. Imma li aħna naraw huwa r-ruħ. U li, issa minuta ftit. Inti spiritu timmanifesta r-ruħ u naraw il-ġisem. Inti spiritu timmanifesta r-ruħ u tidher ġisem. Mela Alla jrid, irrid Alla li jint tkun kompletament u totalment tiegħu. Xi ħaġa interessanti, fi żmien meta Pawlu kienet jippredika, kien hemm xi wħud li bdew jgħallmu li mhux importanti li il-ġisem tgħix dan il-ġisem għal Alla. Jiġifieri tista' tkun tal-mulej fl-ispirtu, imma fil-ġisem tista' tmur tagħmel is-sess, tagħmel id-droga, għax la mhux ħajret il-ħajja ta' dejjem dal-ġisem, mela l-ġisem tista' tagħtih ix-xitan. Allora tista' tagħti x-xitan bil-ġisem u mbagħad bruħek tgħidina tal-mulej. Konta tafu li kien hawn din it-teoloġija, kien hawn mhux teoloġija, kien hawn dat-tagħlim fi żmien Pawlu. U Pawlu jindirizzadi kif tista' tgħid li int ta' Kristu u b'ġismek qed tagħtih lix-xitan. Kapix? Mela se naftit. Mela dik jorina bl-aktar mod ċar li Alla jinteressaħ ġismek ukoll. Irid nidħlu fuqha iktar tard. Sewwa, imma allura meta qed ngħidu issa ħajda bl-Ingliż u ħatifhuni xorta. God wants to completely possess you in your spirit, in your soul, and in your body. Meta inti tasal f'din it-tlieta fejn jkunu perfettament aligned mar-rida tal-Alla, mela inti tkun wasalt f'level spiritwali fejn ix-xitan m'għandu l-ebda claim fl-ebda area f'ħajtek. Meta inti titweled miġdid kulħadd jafa din, ħanamilkom daqsxejn recap malaj. Tieni Korintin kapitlu 5 vers 17. Kull min jangħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Il-passat għadda. Jiena naqgħad fi Kristu fl-ispirtu. Mela l-ispirtu tiegħi sar ġdid. L-ispirtu tiegħi ma sarx infejjaq. Importanti di. Naf li hawn min jgħid li Alla jfejjaqna spiritualment. Imkien fil-Bibja ma jfejjaq spiritualment, speċjalment fit-Testament Ġdid. Jfejjaq emozjonalment fir-ruħ u fil-ġisem, fiżikament. L-ispirtu tiegħek Alla ma jfejjaqlekx. L-ispirtu tiegħek Alla tagħmilek kompletament wieħed ġdid. Mela aħna fi Kristu tiġà spiritually speaking tiġà wasalna. Fl-erja tal-ispirtu, int tiġa perfetta, ma tistax tissir iktar perfett. Għax tiġa tixbaħ lill-Alla nnifsu. Bl-istess DNA ta' Alla fik. Fil-ktib ta' Efesin, kapitlu 4,
ħanejda bl-Ingliż. Xi ħaġa li nħeġġek, please, ikklejmja fuqek. Wara kollox qed tgħidha għalik. Sewwa mhux għall-pastor, qed tgħidha għalik. Pawlu jgħid bl-Ingliż għax nippreferija ħafna iktar bl-Ingliż, imbagħad infhemilkom bil-Malti xorta tistaqraw fil-Bibja, bil-Malti dejlkom ilbsu. Bl-Ingliż jgħidlek put on, li tfisser l-istess ħaġa. Put on the new self. Ilbsu il-bniedem ġdid. Which in the likeness of God. Li bħal Alla has been created, ġi kreat. Is God a created being? God is a creator, but not a created. We are created. But our spiritual DNA, il-DNA spirituali tagħna hija l-istess DNA ta' Alla. Li kieku Alla ma jistax jgħix fik. Okay? Li ku kelli nagħmel pittura, impinġi, forsi Jonathan jagħmel ili. Ku kelli impinġi tlieta minni, nagħmelhom hekk nagħmel outline, mbagħad nagħmel inside line ieħor, u mbagħad nagħmel line ieħor. Area hija l-qoxra ta' barra. Dak li l-bniedem jara. Tan-nofs hija r-ruħ. Ġewwa jaqbad. Ħoġġieġa. Għax in-natura talla hija nar. Infatti xaqad niftakar xi ħaġa. Nies li ġieli ġew kontra knejjes, speċjalment nies li jaħdmu fil-witchcraft, sħaħar. U kien hemm storja ta' testimonjanza xi ħadd li kien saħħar. U qal jien mhux l-ewwel darba kont nitfa' saħħtiet magħmuliet fuq nies li jmorru l-knejjes. U meta konna niġu l-knisja, jew il-knejjes, konna nindunaw minn vera kien Alla jew ġast qed jiġi l-knisja l-binja, għax in-nies kienu Alla kienu jkunu mimlijin nar konna narawu. Hebrews 12:29, Lut 12:29. Alla tagħna huwa nar eridi, kella ħuġġieġa nar. Our consuming fire. Our God is consuming fire. We are born from that holy, glorious, divine fire. Għalhekk Ġesu jista' jgħidilhom bl-aktar mod apert, dirett, jingħatajtkom seta u qawwa dominju biex taħkmu fuq is-srieb u fuq l-iskorpjuni u fuq il-qawwa kollha, kulħadd jgħid kollha. Fuq il-qawwa kollha tal-għadu. U l-għadu ma jista' jagħmilkom l-ebda ħsara. Ma Luqa kapitlu 10 vers 17 u 21. Meta l-disċipli ġew l ma'almu le. Għallu l-xjaten ukoll joqogħdu għalina fismek. Għallhom tifruħux għalek biss ta. Għallhom għandkom taf kemm għandkom xifirru iktar li żimkom huwa miktub fil-ħajja, fil-ktib tal-ħajja. Hallelujah. Listen, heaven knows your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. And hell knows your name too. Meta ċertu affarijiet they get stirred up, hell just noticed you. U għaw programmi ta' televizjonijiet jaħdmu hemm. Hell. Hallelujah. Tħabbix għazek ta' għax aħna naħdmu heaven. And heaven is above hell. Amen. Anyway, mela Alla jrid iqaddisna f'kull erja. Għax kollha tiegħu, kollha kamminti tiegħu. Ftakar Adam u Eva kienu perfetti fl-ispirtu, kienu perfetti fir-ruħ u kienu perfetti fil-ġisem. Dak kien id-diżin oriġinali tal-Alla. U dak id-diżin qatt ma tbiddel. Issa, hemm fil-spirtu dak li diġà seħħ,
fir-ruħ dak li qed iseħħ u fil-ġisem dak li qed irid iseħħ. Okay? Għandek il-fidwa instantanja spiritualment, għandek il-fidwa tar-ruħ kontinwament u għandek il-fidwa tal-ġisem eventualment. Amen? Halleluja. Imma tista' wkoll taħkem fuq dan il-ġisem. Imma dak li nkellmu iktar tard. Mela, u intom Alla jżomkom sħaħ bla mittifsa. Fil-Ispiritu, fil-Ruħ u fil-ġisem. Sama jiġi Sidna Ġesu Kristu. Dik tista' tfisser żewġ affarijiet. Number 1, Alla dan qed jagħmlu qabel ma jiġi Ġesu. Għax once Ġesu jiġi ma jkollux għalfejn jagħmlu. Ġesu dan qed jagħmlu mal-Knisja tiegħu sakemm Ġesu jiġi. Mela sakemm jiena Ġesu jiġi, jiena rrid nkun qed misjub mingħajr ma nkun fil-tifes, fil-Spiritu, fil-Ruħ, fil-ġisem. U l-missjoni tiegħi, l-ambizzjoni tiegħek hija li inti tkun imqaddes totalment imwarrab, isseparat, konsagrat totali għal Alla fil-Spiritu, fil-Ruħ, fil-ġisem. Issa ċewt minnkom li intom immissjajtu l-lezzjoni ta' qabel, però please għamel lek innifsek pjaċir u morru warawhom fuq il-YouTube. L-Ispirtu huwa dak l-Ispirtu mwet miġdid. Mela, ilbsu l-bnidem miġdid li bħala Alla ġi krejat ġust u qaddis. Put on the new self, which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of truth. Efesin 4, vers 24. Fit-tieni Pietru kapitlu 1, vers 4-5, tgħidlek kif min issa minħabba dawn il-wediet tant eżis li ġew mogħtija lilna aħna issa ġejna u dħalna qed nieħdu sem min issa fis-sem fin-natura ta' Alla. Alleluja. Mela, jina u inti u hemm ħafna turrun skritturi oħrajn minnu, ma dawk speċjalment dawk ċavetta. Amen. Mela meta jiena mweled miġdid, tinsiex aħna mweldin min? Kamera fejn inti? Halleluja, kamera. Itweldin min? Aħna mweldin mismewi. Jekk inti tqara dal-ktieb u tifmu tkun imwieled mismewi. U meta taqra dal-ktieb inti taraf, titgħallem kif inti ġejt invadut bid-DNA u bin-natura u bil-persuna ta' Alla. Invadut mill-ġenna. Halleluja. Halleluja. Issa, illum imma rridu nitkellmu fuq ir-ruħ. Mela ħamorru fil-ktieb ta' Lut, kapitlu 4. Lut kapitlu 4. Għalek, morru studjawa, morru għadu għarbluwa. Fej Pawlu jgħid fil-Lut kapitlu 2, aħna rċevejna salvazzjoni kbira ħwada. Kbira. Vers 12. Il-kelma talla, infakkarkom, il-biraxħat fakkar li di. Aħna l-unika fidi fid-dinja, l-unika reliġjon, jek titejdina reliġjon, li Alla jgħix fik. Alla ma jgħix fil-Musulman, Alla ma jgħix fil-Buddist, Alla ma jgħix fil-Induist, Alla jgħix biss fil-Kristjan. Int l-indirizz tiegħu. Fejn nista' nsib l-Alla jogħġbok? Hawn. Nixtieq nara l-Alla, qed tarah. Issa naf, xi ħadd jista' jaqbad dik il-video, jiklepja da qaddim, jiklepja ta' wara, qed tara x'inhu jgħid Pastor Gordon li huwa Alla. Nażid. Mela, unbat, jgħidu, tara sabadniħ, sewat jgħid, mela dan li jew Alla, tara. La, jienet ngħidilkom li jekk Alla jammar fik, int l-indirizz tiegħu. Jekk xi ħadd trid intaqam Alla, inti suppost kun l-aktar kandidat perfett biex tlaqgħu miegħu. Halleluja. Amen, halleluja. Praise God. Issa jekk jiena u inti nikbru nimmaturaw fir-ruħ. Jisi, aħna naf anka jena taġi l-nżaġviri b'mod loosely imma, baħna b'mod loosely nejdu nimmaturaw spiritualment, imma b'mod loosely. Imma jekk ħanet kelmu dottrin issa ma nejlekx timmatura spiritualment, timmatura fil-ruħ. Għax inti fl-ispiritu diġà wasalt qalbi. Tista' tikber iktar minn Kristu. Tista' timmatura aktar minn Alla. Ma rajnihom x'aħna l-iskitturi u passaġġi ta' qabel l-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 20 u vers 21 u vers 27 fejt il-kommentom fl-ispirtu sa tiġa tafu kollox. Intifmu?
Halleluja li l-Ispirtu li hemm fik huwa l-Ispirtu tal-Alla. Jekk inti m'għandekx l-Ispirtu ta' Kristu inti m'intix tiegħu. Marru waqraw, immeditaw, ċujaw, u modu sew, u qaxru u ġebdu l-laħam raw minn żejt. Marru waqraw. Anyway, so, ma dik fl-Ispirtu. Issa narruħ. Issa fl-Ispirtu inti ma tagħmel xejn. Ħlif taraf Kristu, liben tal-ħaj u tagħmlu s-sit u Salvatur tiegħek. Ma fir-ruħ inti tagħmel xi ħaġa, sa? Issa fir-ruħ inti tibda titgħallem tapplika x'jgħid Alla. Tapplika il-kelma. Tibda tinħasel. F'Efesejn kapitlu 4, kapitlu 5, vers 23-24 tgħidlek li Ġesu Kristu jqaddes il-Knisja. Kif? Bil-ħasil. Mela kull meta tiġi, kull nar ta' erba' u nar ta' sib, u nar ta' ħadd, qed ir-raġel qed il-mara jagħmlu jieħdu ħasla. Sewwa? U jekk xi darba tgħid il-pastor taf x'ħasla tani, jgħidlu praise God għamel xogħlu. Alleluja. Alleluja. Mela f'Efesejn kapitlu 4, kapitlu 5, vers 23-24 tgħidlek Ġesu jqaddes il-Knisja tiegħu bil-ħasil tal-kelma tal-Alla. Amen. U meta tjaħsel bil-kelma tal-Alla, liema parti minnha tjaħsel? Għax jiena naf Kristjani ġieli ġew hawnhekk jintnu. Mnalla nimxi fl-Ispirtu. Għax kont naqa' taħt il-qawwa tal-intina. Mela xina Kristjan ma paċin xom, anzi bdejn xom iktar iżda. Sewwa, imma għax nimxi fl-Ispirtu timxi fl-imħabba u żomm in-nifs. And you know what I'm talking about. Jekk m'għandekx flus biex tieħu sabuna, please kellimni wara. Anyway, grazzi mulej aħna nfuħu kollha fi Kristu. Ma tinsix li għandek ġisem x'taħsel. Amen. Halleluja. Imma isma', mela inti x'naħsel meta aħna qed ninħasslu jew Kristu qed jaħsilna f'liema. Żgur mhux fl-Ispirtu qed jaħsilna l-Ispirtu pervert. Qed ninħasslu fir-ruħ. Jew qed niġu renewed imġedda, transformed, mux fi spiritu, fi ruħ id-deġa. Għalek tajlek, orajt niġu trasformati bl-spiritu, bl-spiritu talla, imma għet li ġed tiġi trasformata mux l-spiritu, l-spiritu tiġa bħal Kristu. Għet niġi trasformati issa r-ruħ, għal dawk li intom minn-sejtu l-azzjoni ta' qabel, ir-ruħ hija dan kollara. Ismawa. Ir-ruħija ir-ruħija l-immaġinazzjonijiet, il-ħsibijiet, l-emozzjonijiet, il-kuxjenza tiegħek, il-feelings tiegħek, l-istima tiegħek. L-istima tiegħek, inti min għandu per eżempju min ġeneralment ikollu stima baxxa tiegħu nifsu, slow self-esteem, għax għandu ruħu mkisra. Però ma anta tibda tiekol il-kelma u tibda tgħid int fuqek innifsek xejn Alla fuqek, ir-ruħ tibda tikber. Tibda timmatura. Tipprova tilħaq l-ispirtu tiegħek. Għax l-Ispirtu tiġa jaf dak kollu minn qabel dak li ruħek għadha titgħallem. U meta inti tasal hemmhekk in agreement fl-istess livell li għassax minn tix ħadd totali nemmen issa, għax inti tibqa' dejjem tikber, qatt ma tiqaf tikber. Sewwa, Alla ma jistax jikber, imma r-ruħ tiegħek tista' tikber. Sewwa, allura fl-Ispirtu tiegħi peress li għandi l-istess DNA tal-Alla, dak kull ma Alla fl-Ispirtu hu, jiena fl-Ispirtu jien. Sewwa, però jiena l-krejat, mhux il-krejat hu. All right? Imma issa r-ruħ tiegħi għandha bżonn tikber. ħafna minn Kristjani, mhux ħafna kollha kemm aħna, għandna bżonn fejqan fir-ruħ tagħna. Ħantikom eżempju, m'hemm bżonn tellu jdejkom. Per eżempju, jekk inti kont raġel maddas fil-pornografija,
Inti titwilet miġdid. Il-bliba jew il-ħakma fuqek titkisser. Imma l-immaġinazzjonijiet għadhom hemm. Il-films li rajt int għadhom jiġi lura fej. F'moħħok, fl-immaġinazzjoni, in your imaginations. Infatti, ħafna rġiel, il-battalja tagħhom mhux mal-pornografija jaraw illum, imma l-pornografija li raw 10 snin ilu. Mhux man-nisa li qed jiġru magħhom illum, imma man-nisa li jiġru magħhom qabel ma ġew lejn Kristu. Allura xi hemm bżonn? Hemm bżonn li dik ir-ruħ tiġi mfejqa għax it has been badly hurt, bruised. Inti d-dnub vera sabiħ ta' temporanjament, u ġet il-Bibja tgħidha din mhux Gordon, sewwa imma jħallilek bruise kull darba, jweġġek kull darba. Qed tifhem? Inti taħseb li sibt id-dinja għax sibt xi wieħed jew sibt xi waħda, sewwa jien naf tmur torqod magħha tmur torqod msabba volja xorta ma jqgħodux imma erħila. Imma jitnaf imorru jinqalbu bħal fnik u minn għalja li sibt id-dinja u ma sibt xejn. Nizid. U tħossok użat, tħossa użata, tħossa abbużata, u mbagħad jiġri fir-ruħ. More rejection. Abbandonata rġejt. Reġa' ħallini, basta qalli ħabba u sibt id-dinja tiegħu, minn darra sab xi dinja oħra issa. Tifhem? U dawn huma xi daw weġġew ir-ruħ. Daw they break your soul. Għaliex taħseb li David qal, issa David ma kellux ir-revelazzjoni li għandna jiena u inti llum, imma David ukoll qal li Kristu li jfejjaq dak li he restores, dak li jirrestawra r-ruħ. Ir-raj. Infatti taf li dan ir-raj xogħli moħħkom hawn. Il-maġġoranza tax-xogħol tiegħi jien mal-Kristjan mawludi fi Kristu, dawk li tiġu jisimgħu l-kelma, dawk li jisimgħu fuq YouTube, għaw ħafna Malta jgħidu li jiena ma nimmissjax programm, għaw ħafna jgħidu li jiena nsegwik fuq il-YouTube. Praise God. Mela għal dawk jien taf x'qed ngħinek qed tikber fir-ruħ. Jien mhux qed ngħinek tikber fl-ispirtu, diġà int perfett fl-ispirtu. Jien qed ngħinek tikber fir-ruħ. Taf li l-Bibja tgħidha lil il-pastor jgħinek tikber fir-ruħ. Ħalleluja, fi Ktieb tal-Lut kapitlu 13 tgħid. Anyway, mela, issa ħanilkom dal-punt ukoll. L-ispirtu tiegħek huwa fejn Alla ipoġġi fuq it-tron. Ir-ruħ tiegħek huwa fejn int tpoġġi fuq it-tron. Issa l-ġisem tiegħek huwa fil-battalja lil min ħajobdi. Sewwa, jekk inti r-ruħ tiegħek timmatura, il-ġisem ikollu jsegwi bil-fors, għax imbagħad għandu 2 kontra 1. Jekk ir-ruħ tiegħek ma timmaturajiex, ma timmeditax il-kelma tal-Alla tqatta' ħima l-mulej tisma' l-kelma twettaq il-kelma, mhux tismagħha biss għax Ġesu wkoll jitkellem fuq ħafna li semgħu. Li tisma' biss tajjeb imma titwettaq. Sewwa il-Bibja tgħidlek li moħħok u ħsiebietek jiġifieri r-ruħ tiegħek tiġi mġedda mhux għax tismagħha imma għax twettaqha. Jiġifieri inti tittaġġixxi. Għalhekk mingħajr il-fidi ma tistax iġib il-Alla għax inti tittaġġixxi fuq xi ħaġa li għadek ma rajt. Daqsik u tiġi rajta. Allura inti tittaġġixxi dak fuq dak li Alla qallek. Allura jekk Alla qallek jekk inti tittaġġixxi fuq hekk tara hekk, mhux bil-kontra, ara ħadan rik hekk, u mbagħad taġġixxi le, lew tittaġġixxi mbagħad tara, allura bil-forsi timxi bil-fidi. Qed tifhmu? Halleluja. Issa, fi Ktieb tal-Lut kapitlu 11, 4 vers 12, tgħidlek il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija taqta' aktar minn xabla u żewġ ixfar hija tinfed sa tifret minn xuxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun u tarbi l-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-ħsibijiet fejn huma? Aħna hawnhekk ngħidu ovvjament ngħidu hawnhekk fil-moħħ, il-brain. Imma l-ħsibijiet huma parti mir-ruħ. Ħsibiet parti mir-ruħ. L-ispirtu. Per eżempju, jekk jiena bħal sanet ħansemmi plat spaghetti bolognese. Sewwa il-ġobon il-bżar fuqu, u sbabbli jiena tiegħi nagħtih bil-bżar. L-ewwel nagħmlu Snow White bil-ġobon, ma nagħmlu sewwa l-ispirtu
mhux ħajqbad jaħseb fuq l-ispagetti bil-bolognese. Alright, dak hija l-craving tal-ġisem, nifhimha. Imma dik l-immaġinazzjoni hija tar-ruħ. Alright? Ħammorru issa fil-ktieb ta' ħanibdew il-fejqan tar-ruħ. Illum niftaħ iktar fuq hekk il-fejqan tar-ruħ. Jiġifieri il-fejqan tas-suke, ara. Għal dawk li ma kontux hawn, jew ma segwejtux il-messaġġi l-oħrajn, kulħadd jgħidha l-ispirtu hija numa. Numa. Ir-ruħ hija suke. Il-ġisem huwa sumo. Issa, illum aħna rridu nitkellmu kif ruħek, kif inti tfejjaq ruħek. Inti tfejjaq ruħek. Kif ruħek tfieq. Li mija ruħek? L-emozzjonijiet, l-immaġinazzjonijiet. Meta inti għandek nies li jgħixu fit-trauma, kif jista' jkun Kristjan u jibqgħu lek fit-trauma? Għax his soul is broken, is bruised. Allora kif jikber da, kif ħajfiq? Hemm talb, ma għodu attenti, tafdawx fit-talba tiegħi, għax ħafna nies they prefer to be touched than taught. Tifhmu? Jaħsbu li jgħin għamlu let's get a quick fix, nitolbu l-passer jitlob miegħi ħalli kollha sewwa. Alla juża dik ukoll, jużaħħa li aħna tolbu. Imma ħafna bid-drabi jekk inti Kristjan wis probabbli ħajkollok inti tikberu tfejq li jekk nifsek biex bil-kelma. Tapplika l-kelma. Jekk inti tibda tapplika l-kelma, ruħek u l-ispirtu tiegħek jibdew jitkellmu l-istess lingwa. Għatem l-istiftakru li l-awtur tal-kelma huwa l-Ispirtu Santu. L-istess wieħed li għandek l-istess DNA minnu fl-ispirtu. Allura meta ruħek tibda tikol il-kelma, ruħek tibda tara l-affarijiet permezz tal-kelma, tarbel permezz tal-kelma, immaġina għandna noċċali, għaw ċaħat għandu noċċali? Tini noċċali, salvu noċċali ta' xemx. Għajħar ta' xemx, ma' murġi għadda. Tini ċaħat għaw ċaħat għavadja ma' tanċi xemx, imma. Mela, immaġinaw. Il-noċċali da, il-lenti, hija kollha Bibja, skritturi. U inti poġġih. Kull ma tara issa, ħatibda tara kollox mill-kelma. Once li tibda tara kollox mill-kelma, qed tara l-istess kif jara l-Ispirtu. Titkellem l-istess kif jitkellem l-Ispirtu. Għattaf muħwa, issa meta l-Kristjan, thank you sister, meta l-Kristjan, mokkoma, għalek tittuqot attenx tara, qot attenx tisma. Għax l-Ispirtu tijak ma jaqbilx la ma Super One, la ma net, u laqqas ma TVM, ma li smex kull nar ta' t-nej sal-ġimma fit-8 u nofs jaqbel. Għax jekk għandek l-Ispirtu tal-Alla, kif tara Super One tiddardar u titqalla. Sawa, kif tara l-istazzjonijiet l-oħra tagħmel l-istess ħaġa. Għaliex? Għax huma l-lingwa tad-dinja. Inti l-Ispirtu tiegħek iħobbu pjaċir bil-lingwa ta' Alla. Alleluja. Aħna għandna lingwa ta' Kristu, daw jitkellmu l-lingwa tal-anti-Kristu. Dak li Alla tiegħek jgħidlu abborranti, daw jgħidulu il-ħajja, tajjeb. Għaddifmu? Allura għalek ġesu jgħidlek, għodu attenti x'tisimgħu. Għax dak li jidħol fil-qalb, inġess jikkorromp il-bniedem. Inti jidħol minn din it-toqba tal-widna, imma jidħol fil-qalb. Jidħol fil-qalb. Inti meta xaħat għallek li inti minn di tajba l-xej, kif sritek? Jek xaħat għallek li inti ikraħ, jew gustus, jew whatever, jew inti ma' xar minnek, jew whatever, li l-ek għablek isritek. Għalix, volja daħlet minn ma daħlet ġo qalbek. Affettwat lek ruħek, weġġatek, ikkrakjatek, your soul is cracked, your soul is injured. Imma mbagħad tibda tisma' l-kelma ta' Alla li inti mbierek, li inti mamul fi ġbija ta' Alla,
li inti midluk bl-Ispiritu Santu, li jint speċjali u mażul u għandek sejħa minn Alla. Ħalla, babda, għawa meta tibda titkellem, men, kif titkellem? Bħal Alla. Tinnotaw li Ġesu qatt ma kellu problema jgħid minnu. Il-Kristjan għandu qatt ma jkollu problema jgħid minnu. Id-dinja mhux ħad tifhmek, però tkun qed tiżbalja inti jekk qed tippretendi li d-dinja tifhmek. Għax Ġesu qallek li d-dinja mhux ħad tifhmek. Din mhix lingwa tad-dinja, din lingwa tas-saltna. Allura għalhekk trid tipproteġi qalbek int, għalhekk trid tipproteġi ġisma għax inkella ħad tispiċċa ddaħħal battalja ġa fik innifsek li Alla li inti tista' tiskansa. Għalfejn trid toqgħod tisma' x'jgħid ta' dak l-istazzjon, jew xejdu l-aħbarijiet meta kollha bad news. U anke what they call good news in the kingdom is much better. Tas-saltna huwa ħafna ħjar. Halleluja. Jiena xi mmur nagħmel, skużi, nikol fast food meta jiena għandi ippreżentat għaliha kuljum 5-star restaurant. Ngħidlek inbalalu. Għalfejn qed tikol minn dak ir-restaurant, inti tifli tista' tikol 5-star kuljum. Mela x'qed tagħmel toqgħod tara l-istazzjonijiet. Ħa nara kemm hawn morda llum. Ħa nara kemm qabadhom il-COVID illum. X'importa x'difenza tagħmel? Jekk tarahom inti ħajnaqsu. Għaliex ma tarax pereżempju testimonji tara kemm nies fiequ. Kemm Alla qed jagħmel opri tal-glorja u glorjużi madwar id-dinja. Kemm nies qed jersqu lejn Kristu. Kemm Alla qed juża u qed iried pajjiżi. Halleluja. Dak isma'. Brothers, we are different and we're supposed to be different. Amen. Jina jinsultawni jgħidu li int m'intix bħalna. I love that when they say that. M'għandi l-ebda interess inkun bħalek. U jekk inkun bħalek ħan itbaxxa, ħajkolli insir bħal Dudu tal-art. Mhux Dudu tal-art, m'intix Dudu tal-art. Jiena kreatura ċittadin taż-żaltna, tas-sema. Halleluja. Amen. Mela, Iva, u dak mhux, imma di tinstema arroganti kif titkellem, u inti tinstema ignorant. Mela inti uża l-lingwa tiegħek, u jiena nuża l-lingwa tiegħi. Aħna jgħixu f'dinja totalment differenti qalbi. Amen. Issa tista' tagħmel transfer jekk trid. Fil-każ nwaħħluk transfer. U nagħmluk parti mis-saltna, titwiled minn ġdid. Alleluja. Amen. Issa, ma tix kun mhux qed ngħidlek li bħal speċi għax ċertu kliem mhux għax mhux vera, ma min tgħidu mhux ħajfmek, jew jifmek ħażin. Però mbagħad inti jekk qed tikber fir-ruħ, issa tidħal id-dinja li hemm differenza fik. Li inti tidħal id-dinja tittara li inti taġixxi differenti, titkellem differenti. Qed tifhmu? Halleluja, jekk aħna pereżempju morru fi ktieb ta' Ġakbu kapitlu 1. I love the scripture. Qed jgħidu pjaċir? Jgħidu pjaċir, amen. Grazzi Spiritu Santu. Isma' ħadi. Neħħu għalhekk mela dik l-ittra ta' Ġakbu lil Kristjan. Neħħu Ġakbu 1 kapitlu 1 vers 21. Neħħu għalhekk minn fuqkom kull ma hu imniġġes. Number 1. Min ineħħih? Jien. Ma qalawx, itolbu lil Alla jneħħilkom minn fuqkom it-tniġġis. Le. Le int neħħih. Liema int? Liema parti minnek int? Liema parti inti minnek int? Ispirtu int, l-ispirtu int. Neħħi minn fuqek. Kull ma hu tniġġis, imniġġes u kull fdal ta' ħażen għalhekk inti ħafna nies mhux ħafna kull min jitwielet minn ġdid kien baqalu ċertu ħażen. Ħsibiet, tittaħfer, tidbirek il-min jinsultak, qed tifhem,
il-boyfriend tal-ek, il-girlfriend tal-ek, il-mara whatever, jew raġel jew tax-xogħol. Allora daw l-affarijiet inti neħħihom tħallihom jaffettwawk. Int trid neħħihom meta jgħidlek you remove which part you? Which part you? Your spirit you. Your spirit you issa inti ħatejn int bil-kelma talla tfejja lir-ruħek. U il-qaw ismala, neħħu dak kollu li huwa fuqkom li huwa mniġġes u kull fdal ta' ħażen. U il-qaw il-kelma talla. Il-qaw il-kelma li hija mħawla fikom, imħawla, titħawwel, titħawlu dik il-kelma mħawla fikom issalvalkom ruħkom senna ftit. Din hija tip ta' salvazzjoni li inti għandek xi ħaġa minn xi ħaġa fuqha. Sa fejn għafin, il-salvazzjoni tal-Ispirtu ma sajda meġej fuqha. U s-salvazzjoni tal-Ispirtu mhux xi ħaġa kontinwa, xi ħaġa instantanja. Imma din hija xi ħaġa kontinwa u gradwali. Li iktar ma nilqa' l-kelma tal-Alla mħawla fija, iktar jien qed innaddaf u jibda ħireġ il-ħmieġ, il-lingwa tinbidel, kif naħseb tinbidel, kif naġixxi ma' min jajjarni u jinsulentani jinbidel, għaliex qed inneħħi dak kollu li ma jaqbilx mal-Ispirtu, għax l-kelma mħawla fija qed tfejjaqli, qed tirriġinovali, qed qed iġġeddidli ruħi. Qed issalvali ruħi. My soul is being saved. My soul is being saved. My spirit is saved. Qed tifhmuha? Hallelujah, glory to God. U imkien fil-Bibja ma jgħidlek għamel xi ħaġa int biex inti toqgħod titwilet minn ġdid. Jiena 49 years ago twilit. Bang! Dan! Ma għax nitwilet kull jum. Nidħol f'ommi u nerġa' noħroġ. Nidħol f'ommi kieku għad kemm tajja titwerżaq miskina. Ma ħanitwilet illum, please. Le, twilet darba. Spiritualment twilet darba. Imma fir-ruħ tiġi mġedded, irriġovinat, irrinnuwat. L-issa x'kelma ma ġew Maltija bl-Ingliż. Rinnovat, restaurat, salvat, kontinwum. Dik hija l-maturità ta' Kristjan vera li jiena qed inħalli l-kelma mħawla fija kontinwament damilni dider bħal jien spiritu, ħalli jien spiritu u jien ruħ jimmaturaw jisiru l-istess kej, l-istess maturità. Amen. Hallelujah. Per eżempju, morru fil-ewwel Pietru. This is powerful. L-ewwel Pietru. Għalhekk isimgħuni, dawk li intkom għadkom bil-problema ta' droga, iqafu waħħal fil-mara, iqafu waħħal fil-kelb, iqafu waħħal fil-tsija u fil-kuġina u fil-paster. It-tort huwa tiegħek. Illum ikellem ma' xi ħadd. Biż-żwieġ bil-mara u bit-tfal. Grow up! Baby! Grow up! Ipa, se m'intix kun loving. I'm being loving, telling you the truth. Grow up! U għanu ġedu għattaj li għax il-mara, u għax il-kelb, u għax il-qattusa, u għax il-boss, u għax il-COVID, għax int. Għax il-soluzzjoni
qiegħda ħdejk, qiegħda f'qalbek, qiegħda f'fommok, hija l-kelma li aħna tinxandru, il-kelma tal-fidi li jekk inti temminha u inti tiddikjarha u inti taġixxi fuqha, inti tiġi kompletament trasformat. Halleluja! Amen. Il-mara tiegħi għandha responsabilità għalija u jien għandi responsabilità għalija, ħadd ma minni nagħmel xejn. Jekk jiena talali u rrabbejt ma' marti, vera bl-mala kesksitni jew it-siju u l-kuġin jew ta' faċċata, imma wara kollox jien waqgħet għalija. ħadd jien waqgħet. Jiena stajt totalment injorajta u bqajt insaffar. U ħanejdlek, I've done it many times. Sewa insaffarin jew isaffar ħadd ieħor, ma x'imkien insaffar. Mela aħwar ġiel italmu safru. U jekk ma tafx issafar, nixxilek suffara. Amen. U intom nisa italmu kantaw. Halleluja, darba kien hemm ta' raġel u da iġġennen wara l-mara tal-kwajer kemm taf tkanta. Il-xi ġmiel. U qallu mulejt jilid il-mara kemm iżabija kemm taf kanta. U da żewweġ miġnun wara ġennen wara żewġa. U li dak il-lejl tal-honeymoon neżat, neħħit il-makeup u tbellaħ. Alla, nemini. Għandek il-mara sabiħa. Intajt kam tkanta. Oh my God, ċom il-bidejja. Alla mara kanta, hej. Ebda kanta. Alleluja. Grazie Gesù. L-ewwel Pietru kapitlu 1. Halleluja. Vers 22. Grazie Gesù. Sing baby sing. Mela. Intom naddaftu rwieħkom. Min naddaf ruħu? Inti, jimma nistax ngħid jien salvajt li nifsi. Ma sena fejta hawnhekk titkellem fuq nindafa tar-ruħ. Billi qattu għall-kelma tal-verità. Smajta kif titnaddaf ir-ruħ? Biex ikolkom l-imħabba sinċira tal-aħwa. ħobbu l-xixin b'qalbkom kollha u bil-qawwa kollha. Għax intom ma twelidx mill-ġdid min nisel li jitħassar, imma min nisel li ma jitħassarx. Għax l-Ispirtu tagħkom twilet mill-ġdid bis-saħħa tal-kelma tal-Alla li tgħix u tibqa' għal dejjem. Mela aħna natfu sewwa jekk pereżempju morru l-ewwel Ġwan il-tlieta ma ngħid. Halleluja. Vers 2. Eżis aħna u li tissa talla, nissa u li talla. Mux jienet insir u li talla, jien issa u li talla. Issa għandi d-DNA tiegħu, issa għandi ismi miktub fi ktib tal-ħajja, jien issa u li talla. Imma se nkunu il-qudiem mhuwiex irrevelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax naraw kif inhu. This is a powerful revelation. Imma kull min għandu din it-tama fih jissaffa. Eżena di, mela inti mux għaddej li għand, passer isma għandet li l-ewel, għana għaddejsa, xie nissaffa, għan għaddejs. L-Ispirtu deġa għaddejs. Imma fil-ruħ għed tissaffa, għed titnaddaf. Mela l-Kristjan li jgħid jien Kristjan inwed meġdid, imma għandi problema passer jina ma nsax noqgħod minn armara. Jina ma nsax ma narax pornografija, il-bieraħ tkellim ma' xi ħadd. ċempil xi ħadd kien jiġi l-fellowship. Għetlu x'ġara x'sar minnek int.
Bibja madux jaqra. Fellowship ma jridx jiġi, l-abda wieħed minnhom. Sewwa, u għetlu, u kellimtu fuq salvazzjoni, kellimtu fuq il-biżalla. Għetlu, għallina neħxta, għallina nafx nemmen hi, għallina nemmen li għamel is-sewwa. Bxi dajjeb. Għetlu ħanibda nibda, għetlu kem timxi dajjeb, ħanibda nara. Għetlu ġili għetċi għidban, għal-żgur għallu 1100 miljon wahda. Għetlu dajjeb. Ma l-ewe bidda jibdajna. Sewa, għetlu ġili sraq ċaħġa, għallu ċaħġa sraq, għetlu inti l-vad dajem tħallaza. Som, għetlu l-videos u d-DVDs kolla li għandak id-dar kolla oriġinali. Għetlu mela sraqtu. Għetlu mela għet li jikdeb xie sejjaħlu, giddib. Li t-izraq, ħalli, għetlu ma inti ġaħalli l giddib, għadam nibdew. Għetlu inti suppos ħaddeġ dajja bettejli. Għetlu, u ġesu xqalenna, jekk aħna nixxen u wara mara, mod sessualment, mod xax nara xwaħda sabiħ, ħadaġ ovvjament il-sabiħ, imma n-ngrazzja għal-korroħ, ħalleluja xejnuni. Ħalleluja. Amen. Ubżomma, għallu meta tara xi waħda, għallu Nikola minn fuq s-isfel, għallu tara pornografija, għallu għin kollu. Għallu la tajjeb ta' sejjer. Għattifmu għahwa, dak huwa s-sajwa, għadha ħallajn id-dinja, dak is-sewwa, dak id-dajjeb. U laqqas jaf li qed fi triq il-wiesa tat-telfin. U l-infern tiġa jammar fih. U jgħixu jisom għatmu ħajmutu, jisa d-dinja hija it's not it. Xi darba qalbek ħatiqa fint. U ħatidħol fl-eternità. U minar Kristu ħatmur fl-abbissi tal-infern. U tista' tkun il-Prim Ministru, il-Papa u l-Isqof u tista' tkun tiklu kollha fl-imkien. Ma tagħmel ebda differenza. Kulħadd minn bibijiet ħajkollu jidħol il-ġenna jismu Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Hallelujah. Praise and worship team ejja waħu. Grazzi Ġesu. Mela aħna ħan nispiċċaw Lut kapitlu 12. Ħadtu bieġi raħwa? Kun infaħħar Ġesu. Tħaqna u tallimna u fiqna. Għax qegħdin fiqu. Waħda mill-affarijiet li ovvjament m'hemm xejn li ma jġobniex f'Ġesu, ma wara affarijiet li toġobni f'Ġesu hija Ġesu kif kan jaf jitkellem biex jolqot il-poplu dak iż-żmien. Amen. Ġesu ma kienx reliġjuż ta'. Ovvja, għal-min intom tafu li Kristu għandkom tafu li Ġesu mhux reliġjuż. So, u għalhekk xi kultant ngħidilkom ċertu frażijiet biex insammarkom u taħsbu u tirriflettu għax il-ħajja hija dik. That's the truth about life. Alleluja. Romani 12 versijiet. Nitlobkom aħwa għal-ħnina tal-offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj għat irid nidħlu issa fil-lezzjoni li misek kalla jrid. Għaddis joġob il-Alla ġifieri l-qima spiritwali tagħkom. Timxux ma' xejra ta' din id-dinja. Min ma jimxix? Min jażel? Jien jażel l-ispirtu tiegħi. Iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom, jiġifieri kif taħsbuha, kif tarawha, tridu tinbidlu. Kif nibda nara pastor? Biex isseħħilkom tarfu x'inhi r-reda tal-Alla. X'inhu tajjeb u x'inhu joġob dak li hu perfett. Ħanilkom aħwa hawn Kristjani li hawn minnhom li ħajkomplu jagħmlu l-qalba tal-ġenna tleq għax qed jilagħuha kif jidħlu. Imutu salvati bil-grazzja u qatt ma jidħlu fil-pjan tal-Alla li Alla għandu għal ħajjithom. Għax baqgħu babies, baqgħu karnali, baqgħu immatura. Illum nitkellem ma' waħda oħt u naf li qed tismani. U ħadd pjaċir għax qalt li pastor, qalt li meta kelli offens miegħek, taf x'għamilt? Mort nara l-videos tiegħek ħalli żgur ma naqax għall-ġisem. Taf għalija taf x'għamilt li dik? Mhux għalija ta. Uritni li din ruħha matura.
tifmu? U Alla jrid poplu għaddis. Fil-spirtu, fil-ġisem u fil-ruħ. Jekk inti kellek xi trauma f'ħajtek, kellek xi uġieħ. Aħna kollha dejjem uġieħ. Ġejna traduti, majra, insultati, waħlu fina fej ma kanniex it-tort, ċabsuk u qalbek maqsuma. Malla jrid fejqek. Jiena nitlob talba għalik biex ukoll jekk hemm trauma tfiq. Imma issa Alla wkoll illum għalmek kif inti tista' tfiq. Tittaqbad il-kelma u tikkola u timmedita u timxi fuqha tgħidina d-din fuq din ħanimxi fuq il-kelma. Jekk inti kellek xi darba trauma f'ħajtek, weġġat, qalbek maqsuma, Ġesu ġie biex ifejjaq il-qalb ta' dawk ta' qalbhom maqsuma. Ir-ruħ. Jekk tmorru taqraw Luqa kapitlu 4 vers 18 sa 20. Mur ara kemm il-darba Ġesu jiddilja mar-ruħ. Mar-ruħ. Ejdu talba warajja, illum jekk inti illum qiegħed għawa l-ewwel darba jew għattara dan l-ewwel darba u tixtieq ħajtek il-Kristu. Dik l-ewwel ħaġa billi inti tistieden l-Ispirtu Santu, il-Ġesu Kristu, il-Kreatur il-feddej tiegħek jiġi f'ħajtek u jinvadilek ħajtek. Jekk dal-persuna inti għaw xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq ħajtek il-Ġesu ħolli dejk. Wan, min iktar? Ħolli dejk, min jixtieq ħajtek Ġesu tu. Vera ħadd ħajtek il-Ġesu, vera. Ejdu talba warajja minn qalbkom. Ejdu talba warajja inti li inti tara fuq televiżjoni, YouTube, Facebook, ejdu warajja minn qalbek illu. Kulħadd jitolba miegħi, missier qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa glorjuża tiegħek. Nitolbok Ġesu, aħfel lid-nobeti. Jiena dnibt kontrik mulej. U mingħajrek jien mitluf, għandi bżonnok f'ħajti. Ġesu. Int biss mit-talija fuq is-salib ħadd iktar. Ġesu, int il-feddej tiegħi. Int ħabbejtni b'imħabba tal-ġenn. Nitolbok ejja f'ħajti poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani mulej. Aħfil id-nobieti kollha u aħsilni issa stess bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu, nemmen li inti li bent Alla u nemmen li mit-talija fuq is-salib u li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni. Illum nemmen li d-nubieti ġew maħfura kollha u nixtieq nibda dil-ħajja ġdida. Ħajja ta' iben bint Alla mwilda minn ġdid. Spiritu Santu hija fija. U għamel minni dak li trid int. Mulej tolbok tfejjaq li ruħi, il-weġġat ta' ruħi, fejn għandi dawk il-feriti f'ruħi ta' weġġat. Ta' meta ġejt abbandonat, majjar, insultat. Mulej għandi tolbok, apparti li taħfil li, fejjaq li il-weġġat ta' ruħi issa stess. Għandi bżonnok mulej. Jiena natik ruħi Ġesu. Niddedika ruħi għalik. Ħsibijieti, l-emozzjoni tiegħi, l-idejat tiegħi, is-subconscious tiegħi, niddedika din ir-ruħ lilek mulej. U millum il-qudiem permezz tal-qawwa tal-kelma ħajja tiegħek. Nħallik tfejjaqni, tirrestawrani u ġeddidni. Dan għal-glorja tiegħek missier biex fik nkun minsjub għaddis fl-Ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Grazzi li taħdem fija Spiritu Santu. Amen. Jekk inti tara da fuq YouTube, televizjoni jew Facebook, ibatilna. Ejja naqgħod magħna. Kull nhar ta' 4 u nhar ta' fis-7 u tara kemm hu tajjeb il-mulej. Ġesu jħobbok, Ġesu għandu pjan għal ħajtek. Tgħix ġast eżisti. Ejx wettaq il-pjan li Alla għandu għal-ħajja tiegħek. Grazzi tal-li kontu ma narawkom eżaż YouTube, Facebook u televizjoni. God bless you.